Mill-ġdid merħba l-programm News.mt. Ta' spiss fi kliemna ngħidu l-ekonomija Maltija. Iżda f'dan tmiem il-ġimgħa kienet l-ekonomija Awċija il-protagonista. Dan hekk kif il-Partit Laburista organizza il-Kungress Reġjonali. Ma kienx biss l-ekonomija tema ewlenija, ma kien hemm temi oħra fejn ngħidu aħna l-konnettività, iż-żgħażagħ, insomma eħa naraw dan is-servizzi lejla. Meta f'dan tmiem il-ġimgħa l-Partit Laburista laqqa l-Kungress Ġenerali f'Għawdex bit-tema Għawdex Mutur Ekonomiku, għamel dan fi gżira li fl-aħħar 3 snin saru bidliet kbar. Bidliet li tassowraw lil Għawdex jinbidel f'post fejn minkejja d-diffikultajiet li affaċċja peress li huwa gżira fi gżira, xorta waħda qed ikun lok biex jinħolqu l-opportunitajiet u naraw proġetti ġodda. L-istatistiċi li joħroġ l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonfermaw ix-xejriet pożittivi tal-aħħar snin, xejriet pożittivi li ma ġewx mix-xejn, iżda huma riżultat ta' gvern li jinċentiva u jgħin lil min f'Għawdex mhux biss idawwar ewro, iżda anke jimpjega miegħu persuni oħra. Dik hija id-differenza l-kbira li qed jagħmel dan il-gvern. Id-differenza il-kbira illi ħajġib ġewwa Għawdex. Għawdex huwa diġà mutur ekonomiku. Fis-snin illi ġejjin permezz ta' dawn il-proġetti sostenibbli li huma ambjentalment sostenibbli, li huma iħarsu l-qudiem lejn oqsma li l-koll irriduhom ġewwa pajjiżna, wiċċ Għawdex se jinbidel għall-aħjar. Ħajinbidel għall-aħjar b'ekonomija aktar b'saħħitha, b'aktar postijiet tax-xogħol li jien nista' ngħidilkom millum jien ċert illi it-trend ġewwa Għawdex ħadd inbidel. Fost l-inizjattivi li ttieħdu u għamlu differenza kbira kien hemm dawk li ħeġġew iktar Maltin jaqsmu l-fliegu. Fi żmien il-miliet, lajt jew okkażjonijiet oħra, xi inizjattiva sar ikun hemm dejjem u dan qed iħalli l-frott. Mentri matul il-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti kien hemm żieda ta' 300,000 passiġġier li qasmu bejn Malta u Għawdex. Fl-ewwel 3 snin ta' din l-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 815,000. Is-sitwazzjoni hija anke aħjar fir-rigward tan-numru ta' vetturi li qasmu bejn iż-żewġ gżejjer. F'5 snin kien hemm żieda ta' 80,000 vettura, mentri matul fl-ewwel 3 snin ta' din l-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 300,000 vettura. Xogħol f'Għawdex għal Għawdex hija għajta elettorali għaliex in-nuqqas ta' opportunitajiet f'din il-gżira ta' spiss kienu ta' tħassib. Jiena nara ħafna żgħażagħ illi jiġu f'dilemma f'ħajjithom illi meta jaslu f'ċertu punt iridu jiddeċiedu bejn il-karriera u bejn il-familja. Forsi ħafna intom Maltin ma tirrealizzawx, imma Awċi li għandu ġob tajjeb Malta ħajsaf f'punt fejn jgħid jiena nibqa' naħdem Malta jew minħabba l-familja ninżel Għawdex b'job li itini inqas introjtu, inqas għandi ċans ta' progressjoni fil-karriera imma jkolli l-familja nkun aktar qriba. Iżda llum anke hawn is-sitwazzjoni qed tinbidel għal darb'oħra jitkellmu n-numri. In-numru ta' Awċin jirreġistraw għax-xogħol naqas għal 547 f'April minn 742 fit-tmiem l-amministrazzjoni li għaddiet. Matul il-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti, il-qatt f'Għawdex kien tela minn 730 għal 742. In-numru ta' ħaddiema full-time f'Għawdex żdied brata ta' 8% fl-ewwel sentejn ta' gvern ġdid kontra tkabbir ta' 6% f'Malta. Dawn huma wkoll xhieda ta' ekonomija iktar b'saħħitha. It-tkabbir ekonomiku f'Għawdex huwa kważi d-doppju ta' tkabbir ekonomiku f'Malta. Kemm ngħidu li Malta qed tikber l-ekonomija u xorta l-livell tal-ekonomija f'Malta huwa ferm ogħla minn Għawdex. Imma tkabbir fl-ekonomija f'Għawdex issa huwa kważi id-doppju ta' tkabbir fl-ekonomija li jsir f'Malta. U dan ġej l-iktar mit-turiżmu, ġej l-iktar bl-ammont ta' turisti illi irnexxielna, illi niġbdu lejn Għawdex u l-flus illi qegħdin
iħallu fl-ekonomija ta' Malta u ta' Għawdex. Mentri fl-2012 l-ekonomija Awċija kibret b'1.8% biss, ikkumparat ma' tkabbir ta' 5.1% f'Malta. Matul l-2014, it-tkabbir f'Għawdex kien aħjar minn dak f'Malta. Statistika uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika li l-prodott gross domestiku Awċi matul l-2014 kiber b'8.1% kontra l-5.8% irreġistrat f'Malta. Intant finqas minn 3 snin kien hemm 214 il-ħaddiem Awċi li skont ix-xewqa tagħhom kienu trasferiti lejn Għawdex biex jaħdmu fl-istess gżira li jgħixu fiha. Ikkonferma dan il-Prim Ministru f'tarif li ta' fil-Parlament. Il-Prim Ministru Muscat qal lil Chris Said li dawn kienu 97 fl-2013, 85 fl-2015, 24 fl-2015 u 8 fl-ewwel 4 xhur tal-2016. Fl-aħħar leġislatura kollha, in-numru ta' ħaddiema Awċin li ġew trasferiti minn Malta għal Għawdex kien ta' 120. Dan ifisser li fl-ewwel 3 snin biss tal-amministrazzjoni preżenti, in-numru ta' ħaddiema Awċin li ġew trasferiti minn Malta għal Għawdex kien ta' 44% aktar mill-aħħar leġislatura sħiħa tal-amministrazzjoni preċedenti. Min barra dawn ir-riżultati hemm lista ta' proġetti konkreti li tul l-aħħar 3 snin inbdew jew ingħataw spinta l qudiem. Proġetti li se jkomplu jagħmlu minn Għawdex post isbaħ iktar aċċessibbli u għalhekk iktar infittex. Il-flow bejn iż-żewġ naħat bejn iż-żewġ gżejjer ħajibqa'. Imma ħajkonna flow kbira bla preċedent, mhux ta' ħaddiem Awċin sejrin jaħdmu Malta, imma fis-snin li ġejjin dak huwa lan tiegħi u lan ta' dal-gvern li jkollna flow ta' ħaddiema Maltin illi jiġu jaħdmu ġewwa Għawdex. Għax Għawdex joħloq xogħol ta' kwalità. Illi Għawdex jiġbed professjonisti u nies leħ illi jgħidulek worth it illi ninvesti f'Għawdex. Il-proġetti jvarjaw, iżda l-messaġġ ewlieni hu li Għawdex jixraqlu prodott ta' kwalità. Illi diħan irriversjaw trend. Sallum il-ġurnata ikonna nammettu Għawdex kienet f'sitwazzjoni illi tieħu affarijiet li jkunu ħafna drabi naqra inqas minn ta' Malta, li Malta għandek dak il-livell u mbagħad Għawdex ikollok livell naqra inqas. U kważi kulħadd kien jaċċetta. B'dak li ħanamlu bl-isptar il-ġdid li ħanibnu, l-isptar li ħajkolkom hawnhekk ġewwa Għawdex ħajkun sptar aqwa minn ta' Malta. Aqwa minn ta' Malta. Fost dawn hemm Barts sar ftehim biex l-Università ta' Barts tiftaħ kampus f'Għawdex u tħejjiet biex dan isir għaddejjin b'ritmu maġġel. Bekk għall-ewwel darba Għawdex se jkun qiegħed jiġbed lejh turiżmu edukattiv. Turiżmu edukattiv hekk kif din hija waħda mill-iskejjel fil-qasam tal-mediċina bit-tradizzjoni u għarfien. Naqdu ma' dan il-proġett tal-isptar il-ġdid żewġ idejat kbar illi ħajjibdlu wiċċ Għawdex u jibdluh b'mod sostenibbli u b'mod illi jġibu il-ġid fit-tul. Sptar ġdid, Għawdex se jkollu sptar ġdid. Fl-aħħar 3 snin sar investiment f'diversi partijiet tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, iżda l-Awċin jistħoq ilhom sptar ferm iktar attrezzat u isbaħ minn hekk. Dan se jsir bħala parti mill-proġett ta' sħubija bejn il-Gvern u l-Privat u l-aqwa ċertifikat għalih taħ il-Professur Albert Fenek, illum ex-deputat nazzjonalista. Il-Professur Fenek qal l-Awċin se jkollhom sptar state of the art u bxejn. Allura biex inserħu moħħ dawk il-kumpaniji tal-insurance Amerikani, dawk il-kumpaniji li ħajibatu in-nies tagħhom mill-Amerika għal Malta, iddaħlet l-aqwa Università Amerikana ħanġibu iċ-ċertifikat ta' rikonoxximent li l-isptar ta' Għawdex ħajkun bih rikonoxxut uffiċjalment ġewwa l-Istati Uniti. Li permezz tiegħu tiftħilna suq kbir li sallum il-ġurnata qatt ma ħlomna li nġibu ġewwa Malta. Mina. Fuq il-mina wkoll saru żviluppi li qatt ma saru qabel, tlestgħu studji dettaljati li stabbilixxew b'mod mill-iktar ċar li mina hija iktar vijabbli minn pont.
issa jibda stħarriġ ġeoloġiku li jsegwi dak soċjali u ekonomiku, però hawn ukoll dan huwa xhieda li l-gvern ma raqatx. Fuq il-mina ħanaslu, fuq il-mina ħajkun dan il-gvern li ħajati l-imbuttatura il-kbira li hemm bżonn, imma mhux ħanistennew il-mina biss. Sa dan it-tant irid ikun hemm proġetti oħra u għalhekk qegħdin naraw kif fi żmien li ġej ikonna l-aħħar parti tal-istudji li qegħdin isiru dwar il-fast ferry biex naraw il-konnessjoni bejn Malta u Għawdex tkun waħda b'saħħitha. RS2 f'Għawdex infetħet fera tal-kumpanija RS2, wieħed mill-ewwel investimenti diretti ta' ċertu kobor minn kumpanija b'interess internazzjonali fl-aħħar snin. Filwaqt li l-investiment kien wieħed privat, is-sem tal-gvern biex jiffaċilita l-affarijiet u saħansitra offra l-post kienu kruċjali. Dar għall-anzjani. Qed tinbena l-ewwel dar tal-anzjani f'Għawdex bis-sem tal-gvern. Fajnsilem din id-dar se tkun qed issir bisħubija bejn il-gvern u l-Knisja. Se tkun dar tal-ogħla livell. Qasam soċjali. Fil-qasam soċjali wkoll hemm mat ta' proġetti li wieħed jista' jħares lejhom b'sodisfazzjon. ċentru ta' tagħlim u attività għal persuni b'diżabilità u dar f'komunità għal persuni b'diżabilità huma t-tnejn fost l-iktar li jispikkaw għalkemm hemm ħafna iktar. F'din l-aħħar sena għamilna rivoluzzjoni fejn jidħlu s-servizzi għall-anzjani għax għall-ewwel darba daħħalna servizzi illa qabel konna noħolmu li konna, daħħalna r-respite, daħħalna n-night shelter, daħħalna il-long term care permezz ta' ftehim ma' dar privata. Daħħalna wkoll anka strutturi ġodda fejn jidħlu ċentri tal-active aging, fejn jidħlu wkoll anka tajna priorità lid-demenzja fejn se jkollna raħal sħiħ illi se jkun dementia friendly u attira l-attenzjoni tal-World Dementia Council u anka tad-WHO. Iċ-Ċittadella. Kważi tlesta x-xogħol fuq ir-restawru t-tisbieħ taċ-Ċittadella. Il-post inbidel f'wieħed mill-isbaħ u reġa' sar wieħed mill-iktar attrazzjonijiet eleganti fil-pajjiż. Biex sar il-proġett li kien wieħed kumpless, kellhom joħorġu iktar minn 20 tender u ġew investiti miljuni kbar. Iżda illum ftit ġimgħat qabel il-proġett kien inawgurat, kulħadd jista' jara kif dan huwa wieħed mill-isbaħ proġetti li qatt saru f'Għawdex. Imbagħad nispiċċa punt importanti. Biex inti tilqa' f'Għawdex mhux inqas minn miljun turist fis-sena trid tirranġa l-infrastruttura u mixjih bib pjan sħiħ li nagħtu tarma kull imkien nirranġaw il-pjezzezz tagħna għax nemmnu li jridu nirranġaw l-infrastruttura tagħna. Barra il-proġetti kbar li qegħdin nagħmlu fil-Gżira Awċija. Proġetti insemmi d-dar tal-anzjani li kienu jikkritikaw li hija biss ħofra morru hemmhekk alla jrid dewlaqt ikun lest l-ewwel solar. Proġetti kbar, studju dwar il-fast ferry, f'Għawdex, barra l-mina, proġetti li verament jagħmlu sens għal Gżira Awċija. Il-fiber optic cable mexin il-qoddim fija, it-tieni baga fix-Xlendi mexin ukoll il-qoddim fija, iċ-ċentru tal-innovazzjoni SME Park, ġol Gżira Awċija dawn kollha huma proġetti li jagħmlu sens u qegħdin nagħmluhom f'Għawdex. Edukazzjoni. Fil-qasam edukattiv rajna investiment kbir fl-iskejjel fil-waqt li għaddej ix-xogħol biex fir-Raba Għawdex tinbena skola ġdida li hija bżonn juża ħafna. Gozo Channel. Il-Gozo Channel rad bidliet kbar minn kumpanija li tagħmel it-telf kontinwament is-sena li għaddiet irreġistrat qlieħ ta' €1,000,000. Bidla oħra, xhieda ta' tmexxija differenti. Din hija ftit mill-ħidma li saret f'Għawdex fl-aħħar 3 snin, ħidma li waslet biex fit-tmiem il-ġimgħa l-Partit Laburista seta' jiltaqa' bi kburija fil-Gżira ta' 3 Oljiet u jitkellem kif minn Għawdex għamel mutur ekonomiku. Il-Kongress irrapportajnieh fuq one.com.mt u hekk qed nagħmlu fuq kollox. L-aħħar aħbarijiet tistgħu issibuhom appuntu fuq one.com.mt, inħeġġilkom mhux biss iżżuru s-sit imma wkoll tħallu l-kummenti tagħkom. Ibatulna email fuq onenews@one.com.mt u għajdulna intom x'tixtiequ taraw fuq dan il-portal. Grazzi tal-li għal darb'oħra segwejtu news.mt, inħeġġitkom issa segwu l-aħbarijiet.